Ser issegwu edizzjoni ta' Kellimni, il-podcast ta' gwida li hu miġjub lilkom minn Renault Malta, La Molizana, KFC, Amrita Foot Care and Wellness Center, Valletta Glass, Ferrara Casa, Majoka Spas, Positive Parenting Malta. Epic events are happening in the world. Old hits get remastered. Still, you stick with the classics. Your zinger. This is KFC Epic Craving. Whether for a moment of disconnection, a complete body-mind reset, or a bonding time together, book online stress-free at Majoka.com. Complimentary spa facilities on every visit. Maria Formosa, grazzi tal-li ġejt għax jiena naf li inti ħajtek minn filgħodu sa filgħaxija mimlija ħafna. Kif inti l-ewwel net? Mhux ħażin, thank you. Aħna nafuk ħafna bħala Marija ta' Bjorn. Però inti Marija. U jiena pereżempju għatli li konti trejni għal karati u ksa kellek black belt ġifieri għalla ħareġ xi ħadd ikollu xi ħajt miegħek. Kemm ilu dan? Ilu, kont żgħira, kont nisti ħafna. Vera kont nisti ħafna. U insomma beda dal-isports ħaddin l-istess. U għamma għalt li għax ma tmurx ħalli speċi isek tagħmel miktar ħbieb u hekk u toħroġ naqra kollok naqra iktar konfidenza. U mort, u vera kienet disċiplina li żammejt anka f'ħajti, tipo vera l-mitni, vera disċiplina sabiħa immens. Għadek ġifieri waqaft jew għadek? Waqaft, għax imbagħad qisni xin kbirt jiena wara l-junior college hekk qisha ma bdejtx inlaħaq jiddispjaċini ta' imma naf li tallimt f'dawk l-10 snin, 11 kemm domt. Vera hekk applikajthom f'ħajti. Għax fil-fatt nista' nimmaġina li inti mara disciplinata ħafna bil-fors fil-ħajja li tgħix. U rispett ukoll ta' ġifieri daw l-affarijiet. Topp il-ħjata? Ejja, għandilma miħajjata. Dejjem rid nitgħallem meta kont żgħira kienet toqgħod tallimna mal-buttun u daw l-affarijiet, imma xi darba xtaqt noħodha bis-serjetà hekk. Kienet kont nimmaġna li jew pereżempju ommi tħid u jiena inkun stylish xi ħaġa nagħmlu hekk flimkien. Imma insomma. Ħallejt hemm ukoll. Fil-COVID bdejt xi ħaġa u mbagħad kont waqaf minħabba l-COVID u ma rġajniex sibna ċans. Iddoq il-pjanu? Din xi ħaġa minn meta konna żgħar konna mmorru jien waħdi flimkien l-Mdina niftakar kienet xi ħaġa li ommi vera xtaqet hekk imma jien ma tantx għandi widna l-mużika. Allura waqfet hemm mbagħad. Topla liqi. Għatli li kieku nista' ngħix falqa. Ejwa veru. Għandna xi liqi hekk tal-familja insomma nhar ta' ħadd imdorrin dejjem immorru hemm. U minn żgħir hekk kont nieħu pjaċir jisek tmur hemm tinqata' minn kulħadd. Hekk tiżra xi ħaġa tara tikber. Naħu pjaċir. Nixtieq xi darba nkun nista' ngħix hekk. Inti tfajla vera tħobb is-sempliċità. Iva. Hekk jiena ħassejtek li tħobb ħafna is-sempliċità. U meta ltqajt miegħek inti għatli xi ħaġa li jiena dejjem ġejt malma li npoġġi lil dak li jkun u dak li nħobb qabli. U fil-fatt fil-ħajja li tgħix illum il-ġurnata dan it-tagħlim mill-familja tiegħek jidher ħafna għax jiena ma naħsibx li jiena kapaċi apparti t-tifel tiegħi li npoġġi u nħobb xi ħadd u npoġġi qabli. Ma dik kwistjoni oħra u inti ħajtek illum il-ġurnata kont tħobb il-ħjata, tħobb l-sports, però qisek kellek tagħmel pause fuq ħafna affarijiet biex tiddedika ħajtek għal Bjorn. Kif iltqajtu? Mela. Il-Bjorn nafu konna żgħar ġifieri konna l-junior college hekk dik l-età kellna ħbieb in komuni. Kien imqareb? Li laqas xejn, anzi kien vera jistħi
U tipo jien peress li kont nistgħu wkoll hekk ma kellix dik il-ħafna konfidenza, jisni iktar kienu jattrattawni nies li jkollhom il-konfidenza, jisna to make up għal-mistħija tiegħek. Allura li Bjorn kien hekk daqshekk mistħi. Ma kienx jattirak daqshekk. Ma kontx naraħ li tipo noħroġ miegħu jew hekk. Insomma, kien dejjem ikun ma daw il-ħbib tagħna hekk imma dejjem at the background, jisu taf kif ġieli żellaqlek xi ħaġa ma hekk xorta bil-mistħija jisu. Mbagħad ma tafx kif wara l-junior college jisu min jibda jaħdem. Eżatt. U I lost track hekk ma bqajtx naf bih. Mbagħad beda Facebook u hekk, ma tafx tibda tarġet fit-tex ċertu ħbib ta' qabel u hekk. Insomma, mbagħad wara żmien u wara ħafna żmien, kelli xi 27 naħseb u 2015. Xi 10 snin wara din nitkellmu. 2015 għaddejja bħajt insomma kont qiegħda nqelleb Facebook u nara din l-intervista. Nara Witch Bjorn f'intervista ma' Times l-ewwel waħda li jagħmel. U qed illallu għedda Bjorn jien sar minnu qed naqra l-istorja u hekk qed ma dof xorta ma tifhimx eżatt is-serjetà tal-ħaġa ma kien qed jirrakkonta din l-istorja. Li kienet jirrakkonta li għadu kif kien diagnosed bl-ALS. Fimtek. U propja laqqas kienet għandu djanjosi imma hu ħareġ all out bija mill-ewwel anka l-Ice Bucket Challenge, dakinhar tal-Ice Bucket Challenge stess l-ewwel darba għal nista xieraq m'għandix hekk. Kif ħanfehmu min-nies għax vera kien għadu m'għandux imma hu kien tant qaraw u da kien konvinċi. Insomma kuntattjajtu għalli jekk trid tiġi tgħinna għalli dan il-ġimgħa nagħmlu l-Ice Bucket Challenge ejja għada l-imsida ħatejna u ġib il-bramel miegħek. Daqshekk mill-ewwel takx tagħmel mill-bidu. Mill-ewwel. U hekk ġaraw jiena speċijiet nagħmel xi volontarjat xi ħaġa li dejjem oġbitni, nagħmel iktar ħbieb. Għaliex le. U mort. U għat li xi ħaġa li impressjonatek meta ltqajt miegħu. Kellu l-istess riħa fwieħa ta' dak iż-żmien hekk xi ħaġa li jarafta u għetlu. Għalli jien nafetlu żgur. Jekk nagħlaq narfek minna. U kif komplit imbagħad? Imbagħad knowing him il-ġurnata. Għalfejn knowing him il-ġurnata tħares lura u tajt kollox kien pjanat. Jekk daħħal ħaġa f'rasu li jrida. Insomma, kien joqgħod jivvintali pereżempju jiena fejja id-dar ħalli noddu issa daw il-flus li ġbarna x'ma nistax nod bidejja waħdi. Mbagħad l-għada tista' tiġi ftit qabel għax m'għadniex nista' naqfel iż-żarbun. Tista' tiġi twassalni għax ma tantx nista' nsuq. U dejjem skuża ġib l-oħra kont għadni naħdem u ġifieri wara x-xogħol. Kont immur hemm u nkunu qed norganizzaw xi ħaġa oħra. U inti ma tafx tajt le, trid tgħin fl-istess ħin. Jien li jgħid li kont nagħmel minn dejjem. Per eżempju konna nħorġu jien naf beda jekk nħorġu nieħdu drink jew hekk it-tazza ma kienx jista' jżomma. Iżomm mielu. Dak iż-żmien anke jpejjeb kien għadu iżomm. Ġifieri kull bdew jinqalgħu affarijiet li vera kien ikollu bżonn lajnuna ta' ġifieri għax eventually anke jien naf konna mmorru nieklu pereżempju parkejna jien bdejt miexja qed imparla miegħu minn għalija li qiegħed ma' ġenbi nħares lura nara ħadu ġej. Tlajt il-bankina nara ħadu miexi fit-triq qed ifittex, ngħidlu x'qed tfittex jgħidli ħanaraw x'rampax. Saqajja l-għoli tal-bankina ma nistax intellaħħa. U bedew jinqalgħu daw l-affarijiet. Bdejt tgħidli anke jekk tmorru klabb. Dik kienet maħsuma naħseb ara kemm jien fidila. X'kien jagħmellek? Darba minnhom għalli speċi tista' tgħinni tidħol miegħi t-toilet għax nistax naqfel il-buttuna u x'nafin u jien sinċerament biex ngħinu tħaltu vera għajntu. U xin noħorġu lura mit-toilet insib il-sħabu kollha jċabċbu jitku bina u hekk. U mort ngħid l-ommi, jien vera jekk nkellem għal-ommi ħafna nirrakkuntala kollox.
U sadat dettal l-bira taf x'kelli nagħmel nidħol miegħu u dik għalt li xi bis-serjetà ta' miskin jekk kellu bżonn lajn jiġifieri literalment biex ngħinu minn għalija. Inti bl-ikbar Ma innoċenza. tajba di bqajna niftakruha. Żgur, u inti dak tajt min jafda. Żgur, kien qalilhom probabbli. Però ta' dak iż-żmien kontu għadkom ħbieb. Iva. Għadkom ħbieb. Inti kont taf minn xi għaddej, kont għadkom ħbieb. Jiena xorta kurjuża kif inqelbet is-sitwazzjoni li minn ħbieb u mbagħad iddeċidejt ara le, this is more than just friendship. Bjorn kien diġà jaf xi jrid, jiġifieri he was heading there. Imma jien ovvjament biex intqajt ma' din l-istorja qisu xi ħaġa kbira bħal din li qed tiġri l dal-ġuvni kellu kollox ġuvni gustus, bravu immens. Nimmur fejn immur kien jitkellem ma' kulħadd jaf xi jgħid. Ġifieri l-intelligenza tiegħu kienet vera mhux kienet taffaxxinani għad iżallum. Jiġifieri bniedem li jinqal għalek xi ħaġa sa tmur għandu isolvijilek. Kien pakket komplu ġasra. Għara xamel xirna xilu jgħamlu ġifiri. Għajminu kull-jum ġifiri dejjem anki iktar u iktar issa ġifiri dawk id-diffikultajiet u moħħu jibqa' dej. Ġifiri u kont ngħid imma ġratlu din. Seta kien ġuvni ieħor ikun b'saħħtu u along the way jiġrilu hekk. Stajt kont jien. Ġifiri qisni xorta kont nagħmilha secondary u dil-ħaġa u kif qed ngħidlek ġifieri jien malma li l-affarijiet isbuħija u hekk tispiċċa inti mal-bniedem ħatgħix. And you fell in love. U mhux xi ħaġa li toqgħod taħseb jien naħseb ma ħsibx ħafna fuq għax taħseb u isek tbeżżak jien naf ġifieri just I went with the flow. Lele, jena ninżalek il-kappell ġifiri għax ma naħsibx li qed inkun vera sinċira, ma naħsibx li kont inkun kapaċi jena. Jena kont ngħid ġifieri taf kif tkun għand id-dentist ikun hemm dawn il-magazines u jkun hemm dawn l-istejjer jien naf xi soldat mar il-gwerra mbagħad qatawlu sieq u ħajżewweġ kont ngħid ommi hekk taraħ ġew wheelchair u di qed tiżżewġu tgħid possibbli, kont ġifieri literalment. Ma maċċin tkun fija. Jien naf vera. Jiena darba l-oħra tlina mi qed nagħmel xejn speċjali tagħmel. Ma toqgħodx taħseb. Tagħmel xejn speċjali. Jien nemmen li kulħadd tiġor diffikultà, kulħadd għandu xi diffikultà xi ġor u jiena niftaq battejt. Kemm inti ħelwa. Xaħġa l-impressjonatni wkoll li speċi ta' bdejt li jisma' mel dak jaħseb intelligentissimu, jaħseb ħafna l-qudiem bħal meta mortu fuq il-cruise. Ija, bjorn minn 2016. Din il-marda t-tekel jaħħajek, ġifieri parti mill-fejqan, m'hemmx fejqan, imma parti essenzjali mill-fejqan li taċċetta. Diffiċli immens li taċċetta, għax inti biex taċċetta li mhux ħatimxi. Insomma, d-diffikultajiet kollha diffiċli ħafna. Sakemm tasal hemm diffiċli ħafna anke n-nies ta' madwarek. Imma jekk tipprova anke biex taċċetta, tiffamiljarizza ruħek mal-affarijiet li ġejjin, u daw l-affarijiet ħadd iġik iktar faċli u anke l-oħrajn. U hekk kien jagħmel ġifieri jekk pereżempju jaf li l-qudiem ħajġi bżonn wheelchair, ġabu minn ħafna qabel kien għadu jimxi. U l-aħħar safra kienet morna cruise. U ħadna maħna dan il-wheelchair, il-basic one li jintawa insomma biex just in case immorru xi mixja twila jkollna lilu. Eżatt. Ġifieri, sadattant ċemplet in-nomu mid-dar, għaltlu Bjorn, għaltlu waslet kaxxa enormi, tqila kelli nġib in-nies minn faċċata biex jiġu jgħinu ħedaħluha fejn qiegħda m'hawnx fejn inżomma di x'inhi. X'inhi Bjorn? Kien il-wheelchair li għandu l-lum, ġifieri tqil kbir għandu l-funzjonijiet kollha. Kważi 8 snin ilu. Skur, mela, mill-bidu. 8 snin ilu bal-lum. Imma mbagħad beda juża forsi. Skur, mela, beda juża a few years mhux hekk later. Ġifieri xrittu minn issa. Imma jkun qiegħed hemm, ippreparat għalih, aħna drajnieh diġà qiegħed hemm magħna u kollox hekk. Ġifieri anke l-ħojs pereżempju ma kienx ħadd għandu bżonnu, kien jgħidli illum niżilni mis-sodda bih, ngħidlu ejja Bjorn nħaffu għal xiex.
Jekk nistgħu nirranġa, le, irrid nagħmilha. Mbagħad anke jien x'inġi l-bżonn, kont diġà naf x'irrid nagħmel, familjari magħha l-affari, isek tkun diġà Kun ippreparat, dejjem ippreparat, dejjem lest għal dak li taf li ħajjinqala. Rakkontajt li l-istorja ta' kif saqsik biex tiżżewġu. Kulħadd joħolom naħseb in-nisa b'dal proponiment u timmaġina wow xi ġmiel u tiegħi ġibta jiena ta' ġifieri traċedja tiegħha. Kontu Londra, tlajtu għal xi awards. Morna Londra biex jiġbor award insomma u jien li dejjem nobod insomma niddejjaq mill-kameras. Issa xi naqra drajt, forsi. Għalli ġejjin tal-kamera smana biex jiffilmjaw li ħan niġbor l-award. Morrejt. U ġew magħna insomma u għalunna issa qabel ħanaħdu l-intervista f'Hyde Park qabel immorru għall-award, okej. U kien bil-wheelchair li nimbuttaħ jiena sewwa. Għallu li rridu nsibu bank vojt biex nkunu appartati u għal dil-intervista u ġa Hyde Park bank vojt naqra diffiċli u daqs dawk nies u hekk u nimbottala sħana u tqil u hekk. Nervi kbir. Dejt ngħidhom mhux xorta l-ewwel bank li jiġi issa ħanaħduha dil-intervista ħanħelsu le jrid ikun insomma wara ħafna li sibni in the meantime sakemm qed nġorru qed jgħiduli li kelli ngħid xi ħaġa jien ukoll. U inti min jaf xi dwejja. Għajduli x'ħanejt ħanitgħallem bl-amment għaddejja ġarasi ħanitgħallem bl-amment u sibna dal-bank. U kelli noqgħod bil-qiegħda ħdejh biex jġibu l-istampa tajba. U sakemm jgħidha bil-qiegħda ħdejh jien qed nistennihom ejja ħanħilsu. Laqas nafx beda jgħid li jien nisimgħu tipparla u beda jgħid għax jien irid niżżewġek. Bdejt nibki u nibki għax inħraqt li gidbuli, inħraqt li bil-kameras kif ma nħobx jien ma rridx kameras. Kif qed tgħid li hekk insomma hekk. Għattu iva. Maqqas naħseb. X'għamiltlu wara? Ana bkejt, naf li bkejt. Jien nibki ta' malajr ġifieri mhix ħaġa kbira li bkejt imma bkejt. Dak il-ħin ma ħassejtx li forsi kif xtaqt. Rrid ngħid l-ommi għax kif qed ngħidlek hekk nkollu isni rrid nirrakkonta ħiela asnaf. U sibtru hekk ukoll f'sitwazzjoni fejn inti kif qed tajt ma tħobbx il-kamera. Iva dik l-iktar vera li dejqitni. Bdejt tgħid li mela anke biex nażel libsa tat-tiġ bil-kamera xi dwejja. Ġifieri jiena napprezza tax. Mela. Kollox minn hekk u għal ħares li kieku ma nruhomx in-nies ma jafux aħna nagħmlu ma jgħinu. Imma kienet xi ħaġa l-bot minni mhux li ridt. Ma mbagħad għatlu li okej biex tiżżewġu meta ddilek. Għatlu. Xaġa li tkellimna fuqha jiena u inti huma tfal. Tixtaqt tfal. Ija. Ara, jien dejjem vera xtaqt tfal, vera, ġifieri xi ħaġa min jafni, dejjem nerfa fil-kuġini, u niżilha minn hemm għax ħadd waqqaħħa. Ġifieri noxad nisallum, ġifieri fejn nara it-tfal, jien vera komda magħhom it-tfal, ħafna. U kienet ċewqa tiegħi. Anke l-post xtrajtu ta' 21. U għamilt affarijiet biħsieb biex ikollok it-tfal. Li ħajkolli t-tfal. Anka per eżempju mi poġġi li madhom kien jgħid li għax tlettik mamar biex nimlijhom bit-tfal. Is-sink kont nimmaġna li jekk niġi bżonn naħsilhom ġew sink għamiltu square biex affarijiet vera kont nimmaġina noħlom ħafna. 21. Iva ħafna. Wow. Along the way, mhux qed ngħid li ma setax ikollna tfal, imma I put a lot of thought into it, mhix xi ħaġa li xtrajt oġġett u qed hemm fuq li xkaffa u ġast biex ikolli s-sodisfazzjon li għandi għax taqtu. Jien naf li ħanġib persuna fid-dinja, ħanġiba ġo forsi din id-diffikultà ta' ħajja li qed ngħixu, irrid ikolli l-ħin għaliha u għall-Bjorn.
bil-konsapevolezza li il-missier għandu din il-problema u li forsi issa nista' niġi nieqsa jien għada, qed tifhem jista' jkun kwalunkwe persuna li ikollok tarbija u l-għada jiġrilu xi ħaġa tajjejrek karozza u whatnot. Imma li diġà naf jisni nara egoista għalkemm vera xewqa kbira immens tiegħi. Imma narani egoista li għax nixtieqa rrida nġiba u mbagħad trid tgħix minħabba x-xewqa tiegħi. Da naħu eżempju anke mill-kelb u llum il-ġurnata, ġifieri għandna tal-kelb irrid niddedikalu l-ħin. Ma kieku mhux biex naqta' x-xewqa tagħna ma ġibtux, kieku forsi għandi iktar ħin għalih. Ġifieri trid you put into the picture kollox u qabel iġib persuna fid-dinja. Fet ngħidlek għalkemm u dik kelli naċċettata, ġifieri kelli nagħmel ħafna homework miegħi nnifsi għax imbagħad ma' żmien kbirt ukoll u llum għandi 36, ġifieri trid tibda tiġi konxja li din il-ħolma bli ma tiġri li qatt u allura kelli naċċetta ġew moħħi nipproċessa l-fatt li forsi mhux ħad tiġri li u mhux tagħmel. Deċiżjoni ibsa ħafna għax all right, you gave up li kollok it-tfal l-idea tiegħek, imma apparti li inti you gave up having kids qed ngħidha bl-Ingliż you gave up kif naf kif ngħidha bil-Malti isek Ir-rassenjajt ruħek li mhux ħajkollok tfal, però anke l-ħajja li tgħix, il-ħajja miż-żewġa li tgħix. Il-ħajja li tgħix inti hija xi ħaġa li you had to give up ukoll. Differenti. Ma toħorġux, ma ssifrux, ma tmorrux restorant, ma tagħmlux forsi l-affarijiet li għamlu koppja oħra, ġifieri inti għamilt ħafna u qed tagħmel ħafna sagrifiċċju. Hemm sagrifiċċju differenti u trid taċċetta ġifieri differenti. Per eżempju, waqt il-Covid xin kulħadd beda jgerger li ma nistgħux insifru, ma nistgħux noħorġu fir-restorant, ma nistgħux nagħmlu hekk. Jien kont ngħid aħna hekk. Dik ħajti. U m'hemmx dejt li ħadd ispiċċa bħal Covid. Fil-bidu aqsa l-Covid ħadd ma kellu dejt ħadd ispiċċa, ma xi darba ħadd ispiċċa and you'll get back your life. Qatt ma kellna dik il-ħajja normali. Imma mbagħad kien għandna sodisfazzjonijiet oħra which keeps us going u fl-istess ħin imma u trid tirrasenja ruħek li m'għandekx il-ħajja normali mort id-dar u ġi mix-xogħol jinnaf qatt tkellem ħriġtu passiġġata. Ħafna xorta hija ħolma ġo moħħi ta' normalità u mhux hekk. Imma ħsib waraw u mbagħad noqgħod ngħid fimt ġifieri qed naqsam miegħu il-sitwazzjoni li ma jistax jagħmilha. L-Molisana, bringing restaurant quality food to your home. Saqajkom għajjanin, muġuwajn u jridu s-sirħan, mela ejjew Amrita, il-post magħruf għal-kura tas-saqaj. Aħna nifhmu l-importanza tas-saħħa tas-saqajn. Nofru suletti u żraben magħmula biex itukom is-sapport u l-komdità li jixirqilkom. Is-suletti tagħna huma magħmula b'esperjenza, professjonalità u teknoloġija biex takkomoda s-sieq propju tiegħek u tindirizza l-problema speċifika tiegħek. Mela ejja ħantejbu l-kwalità tal-ħajja tagħna. Amrita għal saqajn b'saħħithom. Taħseb li l-qudiem qatt ħares lura u tgħid misni kelli tfal? Probabbli hu. Jista' jkun jiġini l-ħsieb. Għax jien għadni ma qtajtx qalbi. Kollok it-tfal għalhekk qed insaqsik. Jista' jkun. Għax jien nemmen li kollox possibbli ta'. Nħalli f'idej id-destinu. Dejjem nista' nadotta wkoll ġifieri hemm dawn l-options kollha ma nafx insomma. Issa għandek il-kelb. Li jismu Dar. Jismu Dar. Kellek kelb ieħor qablu? Kellna kelb
Tommy propja ġifieri. Kien jismu Joy. Kien jismu Joy. Ja ħasra, kien vera kelb hello imma ħafna ta' kien vera kind, kwietek, ħafna ommi vera timmissjaħ. Għax, u vera kien Joy, kien jimlinna ħajitna jekk għan Tommy. Sadar jimlilek ħajtek mod ieħor. Mens. Intkom kelkom id-dar tagħkom, però issa ma tgħixux hemmhekk ma tgħixu dar Bjorn. Għatli li meta kontu ormi dar tagħkom kienet letteralment L-uffiċċju. kamra waħda. Ija. Għatli issa il-kom sena ġo dar Bjorn, għatli li hemmhekk sena, ħadd naqra break, però fl-istess ħin ix-xogħol vera żdied. Għadek tgħin ħafna lil Bjorn, jiena nibqa' hekk meta bdejt kellim li ngħid wan għandek ħafna xogħol, mbagħad għandek lil Bjorn, però mbagħad għandek il-pazjenti l-oħra. Żgur, mela. Dawk mhux imbagħad, dawk qegħdin hemm fl-istess livell. Jiġu għandek ġieli dejjin. Flimkien hemmhekk naqsmu l-ġurnata, ġifieri ir-relatives ikunu hemmhekk, ikunu għaddejjem minn diffikultajiet li forsi nkun għaddejt minnhom qabel jien, jew forsi ikunu għaddejjem minnhom nkunu nistgħu tissapportjhom u moralment tissapport jien naf. Minn fejn iġib l-enerġija? Le, tiġi ma' xulxin u għax hemm il-sapport ta' xulxin, imma ma tistax id-dawar wiċċek u tgħid le u kif taqbad tgħid. Jien hekk inħobb ngħid qegħdin hemm fiha flimkien u għalmenu għandna s-sapport ta' xulxin għax immaġina meta tkun waħdek daw ħafna minnhom nafhom id-dar waħedhom qed iġorru din il-biċċa tax-xogħol waħedhom id-dar. Jien kont niġi lura fejn Bjorn ngħidlu Marta dejja dik qiegħda f'diffikultà kollha tagħha id-dar waħedha tgħin ir-raġel tagħha pereżempju. Ma jistax ikun tibqa' iġġorra waħedha. Mbagħad x'in jiġu għandna dar Bjorn għalmenu qegħdin hemm flimkien hu. Ġifieri għax bħali l-oħrajn kollha hekk hu minn missieru minn ommu minn raġel tiegħu. Lilek hemm xi ħadd li ħossibek. Jien għandi l-mammi nitkellem ħafna magħha. Ġifieri li għandi s-sapport tagħha moħħi mistrieħ, ġifieri li kien għalija mmur niekol hemm kuljum jekk le iżommu li apparti u f'xi ħin tal-ġimgħa jiġi għandi kaxxa fuq kaxxa l-ikel ta' ġimgħa sieħa. Innanna nintaqa' mal-familja tiegħi hekk u jien għalija il-familja biżżejjed. Naf li jħobbuni, nħobbhom ħafna lura. U hekk hu. Naf li sena ilu tlift il-papa. U naf li kienet telfa kbira, telfa kera, ma nafx hekk tixtieq titkellem fuqha. Jiena naħseb li jekk titkellem fuqha tagħmel ħafna ġid lil ħafna nies, però nħalli fidejk. Diffiċli ħafna x'jien għadni qegħdin nipprova naċċetta, ngħix magħha, ngħix biha. Xi ħaġa li qatt ma mmaġinajt, ġifieri ma timmaġina qatt li tgħulek il-ġenituri għalkemm taf li ħadd tiġri ma tistennija qatt. Meta tiġri ħabta u sabta tal-biża' u meta tiġri bil-mod kif ġrat. Ħafna ikbar biex taċċetta jien nitkellem għalija, ġifieri jiena I'm trying to li ngħix magħha u l-ħaġa minix irrabjata miegħu ġifieri li ġara il-papa M'hemmx mistħija ta' le mhux mistħija ma li ma titkellimx fuqha jiena mill-ewwel għadd mhux għax nistħi, ma rridx nistħi, mhix ħaġa tal-mistħija kif qed tgħid inti għax inkella ħanżid xi ħaġa oħra. Il-weġġa hu għax inti trid tgħaddi minn ħafna fażijiet f'moħħok biex tipproċessa weġa bħal din. Għandek il-firda li ġaba bdejh
Allura diffiċli u tgħix biha, imma u l-gedder ukoll jiena nitħassru u jiddispeċini ħafna lih li mhux qiegħed hawn ikompli magħna. Imma kien mument ħażin hu. Kellu mument ħażin żgur. Kellu ma nafx hekk, ma papa kellu kien ibati minn depression, aktar ansjetà għax ma kienx bniedem jiġifieri li jqgħod fuq il-potruna u jgħid għandi ma rridx ngħix, anzi pjuttost il-kontra, kien vera jaħdem, kien vera attiv isuq ir-rota, xtara motur, iħobb ħafna l-motur, iħobb in-nies, iħobb ħafna n-nies il-ġieli konna ngħidulu iwa mhux ma' kulħadd jittanta l-kulħadd tigellem il-kulħadd, kien ħafna. Imma kellu ansjetajiet u kellu dwejjaq tiegħu ħsibijiet tiegħu, jinkwita lilna, jinkwita x'ħajħalli warajh, jinkwita li għandna kollox. Kien jinkwita ħafna affarijiet, ġifieri anke kien jiġi l-home, kien jorbot qalbu ma' kulħadd, jimpressjonaw l-istejjer tan-nies. Ġifieri kellu dawn l-issues just ma kienx jaf jittek il-jom kollha. Ma importax mhux kulħadd ikun jaf. Le, eżatt. U ħafna nies iżommu ħafna ġo fihom. Eżatt, u ma kienx hekk nixtieq għalhekk għax u l-papa prova jaqsam miegħek li kienet ikollu. Iwa, ma kulħadd kien jitkellem ħafna ġifieri u aħna nieħsa fejstajna ġifieri. Però qatt ma temmen. Ma temmenx. Jiena nerġa' nġib quddiem għajnejja l-istampa għalkemm kera mens. Rajtu? Jien rajtu, jien u l-mammi sebni. Għalkemm kera mens, imma jekk biex nemmen għax il-bqija. Jien jekk ma nġibx l-istampa minna li jatem għadu ġej, għax ma jistax ikun li batu kif innu għal min jafu ma temminx li tela u ħalla kollox wara, ma jistax ikun. Ġifieri u kważi dik iktar iddejjaqni għax jisni nimmaġinaħ jerġa' jiġi lura. Jisu għamel żball u irid jerġa' jiġi lura. Hekk naħseb jien għax li kien għalih naħseb qatt ma miet propja għax hekk kif kien iġib ruħu u jitkellem konna ngħidulu ma doffi anka karozza jżomma ġdida taf kif. Għanna ngħidulu mhux ħadħodha miegħek billi imma ġifieri ara kemm kienet teġd mad-dinja ma kollox mhux tajjeb ta' ma iktar u iktar ma tifhimx kif se tagħmel xi ħaġa lilu nnifsu ma jistax ikun. Ir-rata ta' suwiċidju għaw Malta mhix rata baxxa, iktar fl-irġiel milli fin-nisa. U ma naħsibx li l-ebda familjari ta' min jagħmel suwiċidju ħajjiġi fuqek u jgħidlek kont qed nistennija. Jiġifieri jiena ngħid kont injoranta wkoll fuq is-suġġett. Għax apparti li inti tarħa xi ħaġa l-bot. Mhux injoranta, qatt ma timmaġinaħħa. Qatt ma timmaġinaħħa, ma li kieku forsi kelli iktar knowledge u tisma' u temmel li vera jiġru daw l-affarijiet, kieku forsi l-inqas kelma laqal kont noħodha bis-serjetà. Għax intkom dik il-ġurnata stess kont ħatibgħat messaġġ il-professur. Iwa, kont nżomm kontakt ma' professur li tani l-contact number biex nimmessaġġjaħu jwiġibni, ma kienx qed iwiġibni lura. Inti kellek l-event dakinhar Bjorn daħal l-isptar min jaf minn xiex kont. Kien Saturday ġifieri għedna Monday, kull nhar ta' tnejn kont qed immorru għand il-professur ġifieri x'kien fadal sa Monday. Xejn. Tgħid jgħaddi l-weekend kien mimli bl-affarijiet, ġifieri kanna x'nagħmlu kellu jmur il-baħar fil-għodu maħuh, kanna l-event flaxija, ġifieri kien hemm x'tagħmel. Ma wasalx u ma felaħx ma nafx. Jena nispera li inti ma ġorx xi ħtija. Iġġorra ta' ma nafx normali, ma normali, ħafna ma jiġok ħafna ħsibijiet u għax jiena kellimtu flash il-lejl ta' qabel kont miegħu sassjata fil-għodu qed nitkellmu qed jgħid li xi dwejq għandu dal-pirm li kif ġenneħuk side effects ġem miktub fuq il-karta qed iħosshom kollha inkluż dawn il-ħsibijiet ħżiena, ma jiena ma timmaġinax. Ma pikjajtx li
bis-serjetà x'kieku kont ngħidlu ma ċert ma ħatħallina warek taf xi twejjaq jien ma rridx nix minn għajrek. Le, mhux tagħmel hekk, nirranġawha. Żgur li nħorġu minnha mhux hekk mhux ħatħallih qatt. Xofja. Ma fimċu. Nispera li forsi minnet jarana u għandhom nisma dwarhom li forsi għedin fl-istess situazzjoni. Ija, mqarta qed tismagħhom. Ħalli kun qed jirrepeti għax ħafna drabi kienet tkun repetition u nirraġunawha u naslu f'konklużjoni tajba. Wara sekonda nerġgħu nibdew mill-bidu. M'hemmx tagħmel hawn professjonisti u sibu vera li huma vera professjonisti. Ġifieri mhux lakemm tmur għand psychologist, psikjatra u minnu. Ara li vera jkun interessat f'xogħlu. Jieqaf jisimek. Ma tistax tidħol u toħroġ għand tabib tal-moħħ. Ma tagħmel sens. Imqar jagħmel kwarta jara minn inti jisimek jara x'diffikultajiet għandek. Mhux lakemm jiktiblek il-mediċina u da suġġett vera vastu li tabib qed jara għandek ġerħa xi ħaġa qed jara intuit u jaf kif ħajsewilek. Imma ġo moħħok ħadd qatt ma ħajidħol dead deep u jifhem vera x'għandek, ġifieri huma għandhom xogħol vera diffiċli. Ma iktar u iktar, ġifieri li tmur għand xi ħadd vera professjonist. Tisma' dak li jkun jinnaf. Inti tmur għand xi ħadd. Għadni ma kellix il-kuraġġ li mmur. Forsi meta tkun lesta. Għax tittuħu naqra ħsib lilek innifsek ukoll. Ija. Ma tagħmel fej speċjali taqalt li jiena. Naf li Marija inti għat li smat li jiena ma rridx nagħmel intervista ta' dwejja u jiena għatlek din mhix intervista ta' dwejja, din intervista ta' saħħa. Is-saħħa li għandek int. Is-sitwazzjoni jiet li inti sibt ruħek fihom li ħafna nies li kunu din jarawna kulħadd għadda minn xi ħaġa. U jiena ċerta li min qed jismana mhux qed jgħid x'dwejjaq x'intervista ta' dwejjaq. Le, anzi, intervista li ġib inspirazzjoni kbira għatlek il-bira, għatlek ħanitlaq minna ħanġempellhom il-missieri. Għax kultant nkunu busy. Iwa. Li ninsew. Ġifieri anke li l-bira ħamilt li impatt għatlek ħammu nċempillhom għax vera li ma nkellimhom. Ġifieri. Dik vera. Ġibek insew fuq ħafna affarijiet u għax li neħlu ħafna ħin f'affarijiet, mhux neħlu ta' insomma, we get carried away insomma affarijiet li l-affarijiet materjali ma toħu xejn miegħek, ġifieri dik vera minta. Ngħiduha meta jmutlek xi ħadd jew tgħid ma ħanoħu xejn miegħi. Imma ngħiduha hekk u mhux vera tkun vera qed taħsibha. Jiena mill-esperjenza tiegħi llum li tfint il-missieri u naf li vera ma ħa xejn miegħu li bistu l-ritjien kif ritjien bl-ritjien. Kien ipejjeb xrajt l-pakket sigaretti qalu li x'ħadd poġġejtu l. Imma għaliex le? Ma vera ma toħu xejn miegħek. Ġifieri l-affarijiet materjali kumplament kollu li għandna fil-ħajja vera ma toħu xejn miegħek. Tittejx issa li għandi jien il-memorji tiegħu x'qal x'għamel dawk la tajjeb ħażin kollox. Ma il-kumplament. Inti lesta għal xiex unu ġej għalik? Ma naħsibx ta' ġifieri ma naħsibx fiha. Ma taħsibx fiha. One day at a time. Għal xiex, mhux hekk. Waħda. Kif in is-sitwazzjoni issa saħi lost speech u ġvera, però għandu dal-computer. Ija. Speċjali li għandu u vera sorprendejtni meta li l-rekordja il-vuċi tiegħu 7 snin u Alla jbirek ġifieri Bjorn. U jikkomunika ġifieri bil. Ija, u jikkomunika għandu dan il-computer jaħdem bl-infrared, ġifieri jmexxi kollox bajnejh, jaqralu għajnejh fejn jiċċal u jittajpja bajnejh. Jagħmel kollox ta' ġifieri Bjorn in kontroll ta' kollox. Wow.
bida l-computer jwieġeb emails. Wow. Literalment kollox, Excel, sheets, numri, accounts, kollox. Wow. Ma taqbadx tarf, ġifieri Bravissimo. ħafna. Bravissimo. U fil-istess ħin, ġifieri meta jkun irid jgħid xi ħaġa jista' jittajpja u mbagħad għandu l-leħen u jitkellem għalih u l-leħen għamlu propja leħnu. Mhux il-leħen tal-computer, leħen Bjorn. Leħen Bjorn. Għax ħaseb fih diġà kien. Żgur, mela. Kien ħaseb fih, kien irrekordjah. Mbagħad illum along the way, insomma ma' snin l-AI u hekk kienet u forma leħnu propja. Proset. Għanna l-aħħar ftit minuti. Nitkellmu naqra fuq dar Bjorn. Għax dik hija xi ħaġa immens li għamiltu intkom. Għandkom 30 kamra u ġvera, 30 pazjent u jiena saqsejtek kemm għandhom bżonn flus daw in-nies? Ħafna. Għax għandhom bżonn il-care, ġifieri dik tiswa ħafna flus għax 24 siegħa. Ġifieri kull pazjent jiswina mal-200 euro kuljum. Għax iridu il-care, iridu l-apparat, servizzi kollha, ġifieri physiotherapist, social worker, OT, kollox il-wheelchairs. U dawn il-flus kollha jiġu kollha mill-donazzjonijiet. Għatlu l-unika ħaġa li hemm ħalsa hija l-pagi tan-nies li għadmu hekk, però l-bqija dik titħallas mill-gvern, ġifieri li kieku ma kenniex dan il-partnership. Kif qed ngħidlek, xi ħaġa kważi impossibbli hu li tirranja ġew kważi impossibbli kif inibdaw il-flus kollha li għandkom bżonn. Definitely, jien nibqa' nkredu la sallum il-ġurnata, ġifieri jien xi nara l-affarijiet ġo d-dar. Tibda tgħid kif. U naf li nxtraw mid-donazzjonijiet tan-nies minn dakinhar li morna f'bieb ta' ħanut bil-bot ta' stidnuna, dakinhar li beħħejna l-ftajjer ma nafx fejn. Dik l-iskola l-batet għalina u ġabru xi ħaġa x'għamlu hot dog day. Minn dawk il-flus, mill-maratona ta' kull sena. Jifieri letteralment mill-flus tan-nies. Kbira u mhux ħafna. X'għandu pjanat? Għax jiena ċerta li għandu xi ħaġa pjanata. Din is-sena nibdew nibnu r-respite. Ġifieri din dar li nxtrat diġà mid-donazzjonijiet tan-nies qed tmiss ma' dar Bjorn Ħażebbuċ. Ġifieri ħad tiġi tinfet eventually. U din id-dar tkun respite, ġifieri n-nies jiġu għal perjodu qasir ta' żmien, mhux jgħixu hemm għal kollox. Dawn ikunu nies li jgħixu fid-dar tagħhom, kollhom xi kundizzjoni marda neuroloġika li forsi l-familjari tagħhom għal xi perjodu qasir ma jkunux jistgħu jżommuhom jien naf ikunu jridu għandhom bżonn li jsifru, għandhom bżonn li jidħlu l-isptar. Jieħdu break għaliex le. Jiġu jqegħduhom magħna ġifieri u jkollhom is-servizz ta' kif suppost iddur ma' bniedem li jkollu dik il-kondizzjoni. Proset. Jiena wasanna fit-tmiem tal-intervista jħadd ħafna pjaċir nitkellem miegħek. U xtaqt ukoll nagħti naqra spotlight fuq Marija. Għax Marija aħna nafuha Marija ta' Bjorn, però Marija Formosa hija persuna li vera dejjem isek fid-dell ta' Bjorn. It's okay. Però jiena lija inti center stage ġifieri daqsu mhux ħanajt iktar minnu għax u ħafna, però inti naħseb f'ħajti waħda u minn qalbi ħanajdilek waħda mill-iktar persuni li ltqajt magħha li vera taf tħobb u tiftaħ qalbek, għax li tagħmel inti naf li għalik normali u speċjali. Imma li tħobb hija xi ħaġa sabiħa, jien hekk malmaw, tħobb u tagħti kull ma għandek rispett, paċenzja, mbagħad il-kumplament jaqa' waħdu. Ħantuk naqra presents. Mela, għandi fwieħa di Icon, grazzi ta' Antonio Banderas, grazzi l-Taġbix Perfumery. Imbit, Lejda, grazzi l-Attard & Co. Wines. Tajjeb, għandi
Ukoll. Għandi rigal żgħir grazzi lil Valletta Glass u dan rigal li miss l-ewwel darba li qed intu. Imma taf kemm qed nuq pjaċir. Għandna trattament ara wiċċa. Għandna trattament grazzi lil Majoka Spasmu għamel messaġġ li tagħmel li żgur ħadd mur tagħmlu. Żgur. Ara ma nkunx naf li tgħidli kelli wix nagħmel. Mur hu ġurnata qod l-ispaħ u t-trattament u għajt illum ġurnata tiegħi. Promiss. Thank you ħafna, grazzi. Mela, mur żgur. Minn qalbi. Thank you ħafna Marija. Grazzi ħafna, jiena ċerta li ħafna nies li kienu qegħdin jismawna inspirajthom daqs kif inspirajt lili. Grazzi. Grazzi lili. Qabel nagħlaq nixtieq nirringrazzja lill-sponsors personali tiegħi lil Morgan għall-ħwejjeġ, Herba Ellison għall-xari, Janice Ballacchino għall-makeup u Luxona tas-set. Għadkom kif segwejtu Kellimni, il-podcast ta' gwida li hu miġjub lilkom minn Renault Malta, La Molizana, KFC, Amrita Footcare and Wellness Center, Valletta Glass, Ferrara Casa, Majoka Spas, Positive Parenting Malta.